Raġel qiegħed jissiele tal-ħajtu wara li l-karozza tiegħu ħadet in-nar kawża ta' inċident fil-Bla tal-Bajda. Fi stqarrija l-Pulizija spjegat li għal-ħabta tal-10 ta' filgħaxija tal-ħadd kun tistabbli li kien għaddej mit-triq nazzjonali f'direzzjoni lejn il-Florjana innota karozza li kienet qed tieħu n-nar u għen li s-sewwieq sabiex joħroġ mill-karozza fil-waqt li talab l-għajnuna ta' tim mediku u l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili. Is-sewwieq ġie identifikat bħala raġel ta' 37 sena residenti tal-Pjetà. L-ewwel sħarriġ qed juri li għal xi raġuni r-raġel tilef il-kontroll tal-karozza li kien qiegħed isuq u ħabat f'siġra. Minħabba l-ħsarat li ġarbet il-karozza, żviluppaw nirien li fi ftit ħin ġew ikkontrollati mill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili. Tim mediku assista lir-raġel fuq il-post u mbagħad huwa ttieħed lejn l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Ir-raġel qiegħed jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva tal-istess sptar. Dwar il-każ infetħet inkjesta mexxija mill-Maġistrat Gabriella Vella fil-waqt il-Pulizija għadhom għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom dwar dan l-inċident.